Atteron biex jizbulġdejtu, bil dikriġdejtu. Da skura, skuru, kullħat ferħan illi ħajkonna maħna lill-loħto. U lill-laru staħħa Zaren, feru ħat pieċi. Isma ġifri, Zaren bil-bombardu. U oħto bil-flaħ. Bil-flaħ. Il-ħost tal-flawtu tal-bombardu, jgħamlu ħelu mux hekk fil-kor, u bat meta jispikkaw il-vuċijiet tagħna. Ma nixxi ngħidu. Ħasra però, illi għal din l-ewwel prova tagħna mhux se jkun umana, għaliex kieku aħjar, tifhem. Isma, ilu mhux idobbu dawn. Ilu, da żgur, għalmenu Zaren ħalli lilu ħafna fil-banda tal-buflu jdoq. U ġomża oħti laħalli kellim ta' u saqsejta fuq l-istrument, anke li kienet se tibda tieħu l-lezzjonijiet. Mela naħseb il-ridjadu xi ftit-ġimgħa mhux ħażin qabel ma tkun tista' tagħmel il-provi ma. Hekk naħseb għad il-gwardjani. Insomma, ma ġara xejn sara nittant jitkissru l-fuċin. Ej, vejfa. Ismetti ma tlix li Patri Pupur se jħossibu l-kol. Da żgur. Allura serraħ rasek għax nitkissru żgur ma dekx għax taħseb. Żgur, żgur li titkissru fre. Titkissru żgur. Etnej, titkissru għax ira mhux se tkun magħhom. Titkissru, mhux se tkun magħhom. Lu għandi qabja kolli noħroġ minn kunvent, vera dispjaċir, vera x'tant kontini nistenna li nagħmlu din l-ewwel prova, ma paċenzja. Ma jarax. Jiena nixi. Imma naħseb li niġġi tak, naħseb li tkunu spiċċajtu għall-prova. Intom sa dan it-tant, tkissru sew, kissru sew. U lill-oħtu għajdilha biex l-ewwel qed titgħallem id-doqma l-arfi tista' jkun. Għax jiena sa dan it-tant qiegħed nagħmel l-arranġamenti kollha biex hi ta' fin bħala mara. Ħadd ma jsib oġġezzjoni li tingħad magħna hemm, għax wara kollox kien hemm kunventi oħra li diġà għandu għal din il-ħaġa. Saw qed tajpat il-gwardjan u usma' ngħidu għal kif inhi. Il-flawt jagħmel ħoss sabiħ fil-kor. Ħobba sabiħ. Oħti ġuża diġà tinsab żgura illi mezz jew ieħor inti se tirranġala li tkun parti mill-kor ta'. Jiena perswas li jirnexxi. Perswas. Biss niftakru, Fred. Li jien għandi minnu fuq. U rridu dejjem niftakru. Li dak li hu ta' superjuri rridu nagħtuhom. Fimt, Fred. Minejna sejjer inti joqgħod hawn stennihom u qis li meta jiġu tibdew mill-ewwel, marridx telf ta' żmien u naqdaw l-argumenti. Mem xi argumenti? Ma dom xi ħlu l-ġarbi ma għandhom bżonni. Ma għallekx il-surmaz xinara meta se nibda noħroġ indoq jien ma l-għal. Ma semmeli xejn, ma semmeli xejn. Ħattu minn ġlieb mota. Għandha seċċu l-oħra ta'. Xinu? Seċċu! Għeddu ma jisaldum seċċu xkol waħda ma naħroġ indoq mal-banda tal-buflu. Xaffarijiet dawn, smaħalis platti se ndoq, ejdlu ta'. Jien għandek raġun, platti, imma għan differenza minn parti ta' dik, kemm mhux hekk. Ejva, għandek raġun, no, ma sa lajt ngħidlu da. Lajt ngħidlu. Ebbe l-surmaż. U lex is-surmaż, dejjem. L-inħija, għax sa din ġimgħa, ġimgħa taħbad il-ġimgħa li huwa joqgħod ċara lill-familja. Tifhem, allura għamma li jiġi ngħidlu biex nara kif fa waslu fil-kor tal-kunvent, għax fil-kor tal-kunvent ikun nista' noqgħod nipprattika. Il-grupp għall-grupp. Il-grupp nistqarreġ naqra magħhom. Ara ġinta tal-grupp li għandek xi ħsieb ta'. Umuna. Ħallna minnek. Ole,
لحال جفريدو لحال جفريدو هي علي لينا كوازي جيت اتشتاتا انتي جيت اتشتاتا من هالكوازي اتفق عش لحال لحال لقالي اللي بوبول تشك مفرحان بيا فاتر بوبول واندو سبا من تيرا ساك مبورين دوح معها اما انا داك عجو هرا دا لحال جهو قلب تشتا تالسرومان دي كانت موتية فرطا وفلحت مسترمان تخول ايو ما عندنا داك وانا يارا سواء في الكوفر تاعوك فانا بن جروب جي فورماتو موش باندا سواء عندنا فانا فين ما تنش تجي تخبر ما لقد تعتين بجن في عالم فما سواء ما لديكش تهاري كي جي فريك عشي سنبدا جروب سواء او كشفين ما تعرف نيت كونفنتوالي Io parrocchia le mai dopo il plante feom. Ecco, non so già. Io, vedi, allora io, attimo, da eu, io con tutta eu la web d'arba. Da, se è sfia, questo toccio di data, questa la web ne rendo, ritendo, orientà. Tanto, guardate, ne piacere se va a casa. Oh, è vero. Ah, ne dà ma da che dopo, fai una canzonetta religiosa, capite? Oh, mo c'è marci da panda. Oh, vai, vai. وطفشك شحال نبدا نحلم بيك اش عاد ندير انا حتى حاجه ما نتا تحلم بيا ليلون على انت اي باشا مخي وقلبي تي كنت يا كبسك والنظار يا راه انا ده حاجه ثانيه انا كل فين حارس لي ذك وسبعوتك ما ايه بقى كوبلي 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 ذا انا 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 Ina nara kul min kien, kul fej kum dem nara uċċi kisabha uċċi. Ħari, nara. Eza, ħari, ħaxin ħanajdek ta' il-fisonomija tijek nara u dim il-mera, u mux u dim il-mera bista, kul fej da' uċċi ta' fej rajtek li ħarri rajtek jif. Għad kul wahdi kol edha naħsen, rajtek fil-ringer, iddur, iddur, bieta kol edha naħsen l-ħwajjen, fil-washin maċin, u fil-ringer, tiet nħarris na' l-ħwajjen tijek, u nara li l-ek iddur, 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 Oh, you know, of course, yeah, come very much, not like that. Oh. Yeah, but as I'm feeling, not like that. انا بين انا راك متاكم فخر ما دام تكون قاتني الكور انا راك قلب البيت الموسيقى انا مثلا فوق البومباردو انا راك في البياتيت انا راك في الترقات انا راك فوق انا راك انا راك فوق انا راك كل ممكن انا في البوستاسيون انا راك انا راك جو كروك انا راك جو كروك Josh, we are here. Oh, yeah.
jiġi u sejjer bil-risposti. Petro, ġi Petro. Ġi u kol. Bejlu. Esba, Petro, għata l-kurzita. Bera, għatti kol il-kitarri u kol, nissa marħob. Fred, il-Petro għallieħ, għax taqtalu qalbu u jitnaffar. Ħabat tajjeb li kulħadd qiegħed f'posti. Ma tantx ħabat tajjeb taf għax jien m'iniex f'posti. Għall-informazzjoni tiegħek għandi ma morx il-ħobela tiegħek taf. Jiġifieri issa ġejt tgħidli li niżel isfel tieħu t-tejn. Mela x'inti ngħidli ngħidlek li niżel isfel u xi mark birra u xi nof strajfil jew li fadal tal-bieraq kellem il-fir. Ħaqni wara dak ix-xogħol li għamilt fil-korsija dolog iburd l-ħobela tiegħek. Kollu! Mor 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 Fred kotte u kif tkun fil-ċina. Fimtek, iġib dik il-fiċċa li fada l-għalik. Babur xatti, għajdi, joħra. Dajla, għalbi, eddoqno fil-lej, u kunu għadna, edni kurdaw. Stanna ufti, stanna ufti. Jina bil-lej norqot irrit tafux. Mux aħjar tikde minn sienek għal-darba ġil-ormu man pallawx fil-vojt trejdu. Nikkontrollaw laħwa, nikkontrollaw. Inġibu għoddim għajnejna, illi dak li sedin namlu u għabix nobdu l-superjundana u fl-istessin biex inġibu fil-prattika id-doni l-bambin uħġbu jizajjinna bjom. Kupuj, għaw xitrit, jek ma importax, għan il-larga zewt sekondi. Xtam, Petro kol, Petro kol, ġelor, Petro kol, mo, bis, zobbol dim rasek bis, enni jina u Petro ma nifurmaw xkor, fejmte ma duwa, mo. Kupuj, lax, għal-bżon sen il-larga, għara, biex kun ċerlina ġaniġi, għan il-tamburetta. Ejju, għaw, imma dak ma jdu jindax, ma tu taħt il-tġijin biex jindax, mo. Għajdi l-għak kif nħossa pittaf. San ħossna daċċej strampi li minn mużika gregorjana naqleb għal mużika moderna. Biex ma seħilix taċċaqli taċ-disku. Ma lajin xeħ. ċejdan dik-di-dik-di darra morri minn arma naf naqra pipa mużika. U għobdejt taf għalieġux. Biex nobdi regola. Ejfa. Mħala. Fimni pitt, imma jiena najt illi fl-axar mill-axar bidħul ta' oħt il-fra u la' rus taħħa għandu jkollna ħostanja. Jiena kkaldi frasi. Jiena naqbel miegħek taf, naħseb illi ġuża u żarren sija tzetta oħtajja. Emminni dan kukul. Diġà qed nisma' l-armonija tal-kor niżla fil-korsija u tgħaddi s-serreb minn bejn in-navi. Isma', biex niċċara l-pożizzjoni tiegħek. Jiena voldiri. Kemm nikkumpanja biss bil-kitarra. Fred, kif għatlek diġà, ħalli nerġa' nispjegalek. Kif għatlek qabel dħalna u ġew li inti dejjem l-istess, m'għandekx għalfejn taqleb. Taqleb? Taqleb. Taf illi din kelma tfakkarni flikel taqleb flikel fil-platti. Aħjar quddiemek nitkellem bil-Latin milli nitkellem bil-Malti, għax ħaġa tal-iskantament, kull kelma li ngħid tassoċċja ma' l-ikel, l-abti u x'naf jiena. Fej konna. Inti kif għatlek l-ewwel, inti dejjem l-istess ritmu, l-istess ampina, m'għandekx għalfejn taqleb xi. Anzi, ejja ħanipprovaw waħda. Ejja, jew ħanipprovaw. Ejja. Paċi u slim. Paċi u slim. Ħantik l-akkordju l-ewwel. Tom. Naħseb tajjeb. Ara ġej. 1, 2, 3. Paċi u slim. Wieħed, tnejn, tlieta. Paċi u slim, paċi u slim, paċi u slim, paċi u slim. Allora muset ħallini ngħidlek xi ħlom? Ma l-għallem se miksib daq qalbek foħax kull waħed, anzi għandi ridek tirrakkuntani kollox biżi kelma b'kelma il-ħolma l-ħlom. Għajk li xaħlom, ti għajk. Mela, mela ħan ħajdlek taħ. Ħlomt
Lina Cleopatra. Leoparda. Che venedi? Oh, Leoparda, Cleopatra, dik tal-Eġittu, ma. Ehi, vej, vej, vej. Allora, insibni Lina edha fuq tron. Tron sabiħ, imdawra bis-suddi titiegħi kollha tal-pajjiż. U mbagħad kulħadd għaddi minn quddiemi u ħinkina quddiemi ibaxxi rasu quddiemi. Jien nitbismilhom, kulħadd ferħan. Mbagħad ftaqa' waħda jien bdejt inħares madwari. Għalilek ma rajtekx. Imkien ma rajtek. Meta rajt lilek ma rajtekx, bellaħt. Tagħmel ferħ ta' ġejn. Biżgħajt. Mbagħad tajt ordni biex jiġu jfittxu kull imkien. Ġewk? Ġew qaluli li ma sabu kim kien. Mbagħad iddeċidejt li nqum jien fuq it-tron u mmur infittxek jien. Ġejtek? Madna ħarira batuti, taħfiet. U inti għandek ħarira u nofs il-kitarra skurdata. Ma dik m'għandix kun problema, pietta. Għax bit-tambulletta ta' ġelormu u bil-vuċi ta' Fredu, l-iskurdar tal-kordi ma jibqgħux da' sektru dominanti. Ta' żgur, l-istunar tal-vuċi ta' Fredu tissupera kollu. Ejfa. Ara, Piet, sa ngħidilek. Jekk għandna l-ħin li nitkissru sew fuq din il-kalzunetta, naqdu l-oħra. Tgħinni jdejk. Dejjem, dejjem jekk neħdu il-provi bis-serjetà, eh? U lekk għandna erba' sigħat provi, l-erba' sigħat irridu nagħmluhom kuljum. Spiet għall-ewwel jien għad illi l-kor ma' nista' naslu għalih, taf. Imma issa tinħoss bħal ħeġġa, hekk ħeġġa. U sa ngħidlek taf, beħseb ninaddas rasi għax-xogħol u lill-gwardjan naqta' ħfienu xew. Konċentrazzjoni sħiħa. Spiet. Diki, anke jien. Ixħa ma sajtu fil-ċina. Ettara, anke int jgħat ħossok ħerqan, ettara. Iva, iva, imma popur barra l-ħerqa muzikali għandi dik il-mesħuta da' pulizza li għaddi z-zefan ba' il-kita' na' użaħi, Pet, użaħi. Ha, ma' kiex fadal trajn, fitta, defez li, tajjeb kur li. Sawa, ma' jgħamil xej. Taj. Taj ba' jgħak. Skużali, għaxħali. Għolli bawx għalija, imma rassena għidlek, il-rabjati jenna xie għalik taf, imma rassna kontrollata għalli. Dak ifisser ksibta merti fra. Ej, vu. U issa mebżonna għidlek t-tfagġewa dak li ġablek għax diġab dejtin. Mela fittex kuna, u inti fred, fittex u postok, ħalli nibdew l-ewwel profitana, malli għaddu żewġ sekondi taġlormu jiġi. Għax jekk sa nibqgħu nitkellmu fuq li kellu l-qlib sa nispiċċaw. Illi flok indoqgħu inkantaw. Il-laqgħa tal-grupp issir fuq il-gastronomija. Imma sma qabel xejn xtaqt tinsaqsih bil-permess tiegħek mistoqsija sieħibna ta'. Saqsih, saqsih. Xtaqt tinsaqsih sar minnha dik il-pudina li ġabitli oħti ġuża ftitilu. Kif hini l-pudina? Di ma nafx biha jien. Int ma tafx biha. Imma dan l-ispeċi ma nafx ta' xiex ta' nofs gosta u li mes it-tonka da jaf biha. Inti taf, biex tiegħek nafx saranka bil-fiskatur li kienet fiha ta'. Nofri daw l-insulti kun għaltnu bit. Jiġifieri, ma tgħidlix li kien fiskatur ukoll. Le, dak fiċ-ċella qiegħed u naddaftulek bil-les, Fred.
dwar xkider ġofiħ ma nistax jabbamx għalfejn uħat nistaxik xsar minna muxe? Nasab illi għarab bizzajet, biex timmaġina u tkun taffej marra dik il-pudina li għetta l-udja. Tajt mux, għajdwili, mux il-kinija. Prudenza, Fred, prudenza! Prudenza. Inti l-kotba tal-kan ġibtu. Eh, dażgur. Ġibu, ma' għem ħagġibu. Ġibu, mħallin ibdew, Fred, ġibu. Skużani, kufuħetra, ma' kellix frasi l-indum. Kik ma' jina, uċi, għafni patri. Iva, una fux, għalla fux għattu, kollu sew, firnik, firnik, firnik. Kiko, kiko, indum, fil-kor, tamme ħoz laskar, tamme ma' ta' tkunet paċ paċet, ikunu isna grup, tamme ta' jiruħ. Fitri ta' jiruħ. Ara, xej, ma' jrit, jaj, bija, xej, waqtaw, għan ibdew. Skużawni, laħwa ta' għan, minnkom xie kull ta' t-absawili, bil-ar ma' rrit. Ta' ifmu, ufmu nisaw sanajt. Sibu paġna seba. Paġna seba. Paġna seba. Irritkom li taqraw sew il-klim tal-kanzunetta ta' Faċi u Slim. Emmek. Biex meta nkunu qegħdin inkantaw, nkunu qegħdin nifmu x'qegħdin ngħidu. U aktar fl-istess ħin nidħlu fl-ispirt. Ebbe, ma skużi, ta' għana sabajna fjen, mux biex inkantaw ċejn jew biex naqra. Flet, il-kor jien responsabbli għalija. Ma tagħmilliex l-osservazzjoni, sebba ġo sin. Ebbe, sebb tagħmilha. Ebtaqra! Xejn inqas u xejn inqas u għajjat, għajjat, għajjat. Naqra xaf paġna seba. Mhux bil-ma tiegħek titkellem x'hemm paġna seba. Ibda. Dik il-lejla kienet lejla tal-bisa. Berra. Raħt, sajjet imxi taqlil saltu ħakbu l-kastell tal-waħx. Ta' bilħa ħadd ma' żarda jersaq lehem. Leħen ir-riħ li jaħbad mal-għoljiet kien isu krib, krib ta' salter wieħ mitlufa. Ġewwa l-kastell l-aktar ubbad fi żwali mudlama ta' s-sotterran u għall-plan qbut. Eġiret ta' s-sirja dil-lejl! Ma' ċaqla waqdu! Eħ, Fred! ċent, apposta għet jgħamil, apposta! Din ċajta goffa, Fred! Illi zgur memx roka bħal issa waqt il-profit għal-kor! Isma, skużi, ta' l-għawen toqgħod xtajja, ta' xekrajtu t-tewa għaw ħamħemda. Ittiret mux intat kem biex taħna paġna seba? Teskun li għattak biex taħna paġna seba? Imma taqra għawal. Il-klim tal-kanzonetti, tal-kanzonetta paċu usli. Tej, feta. Bil-fri, feta. Aksar għamġara. Għajta tafxie ktib għal-dibbele. Ma nafxie l-ktib tal-kanzonetti religju. Le, tara il-ktib tal-istaja tal-waħx għandi għawnara. Kifeneti? Le, proset, Piet. Mela jitkot responsabilita din it-traċedja, jitkot! Mela, rimakkal, paw, skużani, għatam ċara, kien jgħat għalp il-kotba, uġibtu maħħom, uġibtu maħħom. Kolla sew, ma jien iktar mjimma bibit-darbi iktar saġġenna u nerini. Ma nistani kalmi. Kolla ċeħi. Nistani naqqat maħkom. Mela li jgħapaċi u sdim. Sibu, paġna seba, naf li għajjejtu, hudu paċenzja tal-axħar laġir gwardjan tal-axħar. Attenti, attenti, meta najdilkom, attenti. Awan, etu, awan, tu, tri. Paċi u Għalin, signorina. Iva jena, Alfred għadu maġiġ? Le għadu maġiġ. U skont Josephine, sar ma taħollux kopja xin jiġi. Bżax ma jimpurtax noqot nistenni ħa. Qabli, dum, għab, signorina. Ma jimpurtax ma ndix appuntamenti, bħalissa ninsab free. Ejwa, mux il-kellek, ħasrex kull wahda. Eno, eja te ħanini. Aw, bukket maħtuħ minn ġol bukket. Dien diħal ġewa, għan bil-daħ xej. Grizmeja, kjo, kompli. Mu jina l-qot nistenni hawnek. Ara, ja, ħagġa se nagħmellek.
Lila mo se najdela la kadaw, se ne prova somma ġewa, u prova ke ġej freddu, se ma fejna fien. Teħt twila fuq fuq u dawar dembek. Iva, Iva, sa nistenni. Please, se ma. Għalli fidejja. Perché sammer le tre tarija. Feja bukke, bastarda bħal dik. Ejja ġu freħani, sa nistenni u lank il-fred. Patrika jieġi, noqdu nittel, awa, awa, kullix li, l-mon. Lux! Lux, mal id-deġaj taw. Li kont naf li sensi baka u kont timmurri għatta ġurnata irtir, arħa sama patri pupun. I wizza tibqa gran fata mija għaj dimoni. Ma ġej ċawnek biex nuri kriadni gran fata mija. Iżda biex ni gran fa. U kol. Ġej ċawnek fuq l-affari tal-grupp tal-konvent. Ja ħasra ġur se kelmek blimħabba. Il-grupp tal-konvent insieħ mimli fulab. Mex posta li. Ja fulab? Ej, ma fulab. Għalftu ġusa muħux fulab? Ja ħasra fġak kemem se kelmek blimħabba. Blimħabba. Blimħabba nisranija u don't touch me. Ifimni naħre jaħsa, il-grupp huwa mimli, ette fimli huwa mimli, jina jattil id-darba li tħart l-għura fil-konvent erġajt, u mortem biex natija l-ħajja taċħaħda, s-sajnt jirillek li jien fil-konvent seri ndaħħal kelbu għattusa? Skont min il-kelbu, skont min il-għattusa. Jina naħseb li l-għek iktar toqodlok ta' għattusa? Jien għattusa? Għattusa xadni nħobbok? Għattusa xbajtni ġru għarajk? Bildem bla qalb? U isbara ser dajlek demonju ma jitfaċċa xaħat, daw l-affarijiet bżon naqtawhom, dil-konfidenza żejda, ftakar li qiegħda qudiem fra, qudiem bniedem serju, fim? Dik ikun kont verament serju, ma kontx iċċaħadni milli ddaħalni magħhom fil-grupp tal-kunvent, għaliex ma tridniex. Nistgħu nkun nafal fejn ma tridniex. Jaħasra nsieħa tal-kunvent tal-grupp. Il-grupp ġi ġa format. Il-grupp jikkonsisti fl-armorju, fil-bombardun, fil-kitarra, fit-tamburet jew xi xafekej u fi flaut, daqsek, xejn iktar. Jek qed taħseb li joħtok ġuża, seddoq ilkom il-flaut sejjer żball ta'. Le hemm jien sejjer żball xejn. Fil-grupp hemm il-flaut u l-flaut oħti ġuża seddoq u ħadd iktar. Mela, tidelilek ma tersaqlem. Qed titkellem hekk, Fred. Għax għadek ma tafx bil-bidla strumentali li jagħmel toħtok ġuża. Bidla. Bidla. X'bidla hi? Oħtok ġuża mhux flaut. Mela x'seddo? Platti. Il-platti. Il-platti. Joseph, that's what I'm talking demonium. Joseph, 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 that's what I'm talking about. I'm talking demonium. I'm talking about the inventory. Joseph, did you come to my Barbara Hazina? Barbara Hazina? Yeah, I'm going to يكونوا أكزارين تشكي مفرحتا عش مسكين تشكي في نمرية بتوي بيتا مش عمبر تاميو جوز عمبر اكتر كرا اسمع Ma ġax fennil tras il-gwardjano? U le, ġus le, il-gwardjan għawus il-kunvert, ja. Għallajtu xappa pil-kallijiet fil-baska tal-ħut tal-il-maħeru li għan f'nofs il-bitħa tal-kunvert. Tibda bil-ħazina ġvidi għallura. Emin, tajt nibda mil-bidu ġus. Tibda mil-bidu, minn tisa tibda xie bidu ta' romanz? Le, le, x-romanz, romanz. Erin na ġus, smajt il-linti, Mux il-flaut qed titgħallem, imma tsilna nagħti, ġifri l-platti, veru? Iva l-platti u tkellmu ma' sbieħi, kull flaut daqshekk. Ma xejtilek, ġew se ngħidin, mhux il-flaut kont qed titgħallem kif dort tazzilna nagħti. Iva il-flaut qatt titgħallem, imma s-sur ma sqalli li għalija u għalet għali għandi, iktar jixilqol il-platti mill-flaut issa jmar il-flux. Dak strumenti tar-ramu tal-injam, il-platti ġintita. Isma' issa mhix ta' prosuntux ta'. Għax li jina meta se nkun indoq il-platti, se tinkiteb storja ġdida fl-istorja tal-banda, għax li l-unika mara li sendu fil.
Babar al-Blatti? Ewa. Oħaras, li xandax ta' samneti il-bicċa ta' Blatti ma' l-istoria għettej din l-ħbar ħazina? Għax, propjament, għax rittna jilek, ċuċi. Efem, li ċuċi, Sara, s-sara jilek, enti propjament il-Blatti serduħom bis mal-banda tal-guflu? ċeġifiri mal-banda? ċeġifiri rittnaj. ċeġifiri? Enti beħsibek li il-Blatti duħom u kol mal-grupp tal-ħal-ħadda? ċeġifiri dini? ċeġifiri għatifem tajjeb, ismaħi, kenti ġej bil-ċaj, għarraġa burda għardan meklej il-konventa, għaxin għandi l-uniformi x'namel, għandi x'namel ħafna l-lum. Ġusa ti kelmek bl-ikbar, serjetà, issu jgħati kelmek, Patrik Guardia. Ħazina li jgħata xin xkupa ħafna l-edaj. Jgħasra ġus għallik minn dak diskors, għas ħazina għandi fuq jgħara l-għara. Jgħata għas ħazina għandi l-għara, għax blok flaut, s-sendu il-blatt. Għax għadni minn iżgura minn dik li saqsejtek l-ewwel u għadek ma rispondejtniex, inti ma minn sendoqhom il-platti mal-banda tal-muflu biss. Isma' hija issa qed li fema ara se ngħidlek taf, ara se ngħidlek, Patri Popol jaf fejn aħħad fil-kor, jaf li aħħad fil-kor u fil-kor nilqa' u fil-kor indoqq għajdu Patri Popol. Patri Popol minn għalih li inti sendoq il-flawt mhux il-platt. Dik mhux biċċa tiegħi, dik biċċa ta' Patri Popol, għax hu jifhem inti ma tifhem xejn. Sawa jgħattajt fnet, illi sassir bidla kbira f'dan il-kubbet l-affari tal-kor. Kbira, kbira ħafna. Però jgħinnajlek illi se jgħamil ġieħ l-komunità tagħna, se jgħu l-livell, l-livell tal-parroċċa tagħna. L-aktar bidla sassir f'isem ir-raħal fred. Ejwa, veru, veru, xejn, se neħdu r-ruħ xejn ma ngħidlek. Taf għaliex sassir f'isem ir-raħal. Għaliex minn ħalħemda sa jibda jissejjaħ ħalħerba. Ġifieri, din l-affari tal-platti fil-kor qabdetni ferħ ta' ġej. Issa għalik milli għabdek feħtaġen din l-affari hija qiegħda hemm u l-bniedem ta' insomma feħtaġen jaqbdu ksikwit lilek. Din l-affari hija fatti u bniedem ta' esperjenza bħalek. Issu jaf kif għandu jitta' kuljum dawn il-problemi sowa. Ma nafx Fred, ma nafx. Ma tafx kif ma tafx kull waħda. Il-platti huma fatti u trid tnaħħal frasek. Soluzzjoni rridu. Hemm kollha taqgħu intkom hemm taqgħu li nafu illi r-responsabilità ta' dal-kor taqa' foqi jien irrid niffaċċja jien. Ma jiftik tek li ftit fresh tissuġġerixxi. La toqgħodx tajja, tolma nissuġġerixxi li naħsbu b'moħħna, nimxu b'moħħna, bil-mod. Bil-kalma. U ili naħseb, jen biħseb biss il-pressjoni tal-lajta, spalla mal-qamar jen. Iba, ma jaħassra soluzzjoni, soluzzjoni bħalissa l-ħak, abadni meta niftakar jen. Ħażin, jaħassra l-udi doqtajni dal-affarijiet jen, jemżon tara s-sensibu, s-sanablu. S-sugġerixi. L-orma l-sugġerixi li t-murtuħu xawen, għatneħi dal-ħak li għadni. U jena mux għal-ħak, li għatnajdek, mux għal-ħak. Mela xiex li għattajt allura. L-affari tal-platti hija fatti. Oħti ġusa se doq il-platti. U x-platti għandek tajt, ma setux xi fal-plattini hu, għax meta rajtu kienu isom rotta ta' kerettu. Ma kienx moment illi bidlet il-flawt mal-platti. Imma jrarġa' ngħidlek jista' jeħtieġ illi din l-affari ninsewa. U nsibu soluzzjoni x'irridu nagħmlu. Għaliex kelli nkun jien? Għaliex kelli nkun jien li naf inċafċaf xi ftit fil-mużika. Mhux inti karagazz. Aħseb moħħu, irridu nsibu, naraw s-senablu, biex di l-affari tal-katti nġibuha, għal-mod kif irridu għal. Diġa, tlaki li naħsebu ma niflax naħseb iktar, għajt li jint s-senablu, issa, għajt li jint s-senablu. U ma tafx se tafx. Le, ma nafx se tafx. Taf, għajt li meħlax namlu. Jiena f'dal-ħin għaddi kem irrumblajt talba ċkejkna lil-fundatur tagħna. U l-luminana x'għandna nagħmlu ħalli nek insu minn din biċċa xogħol. Żgur x'iksib tajjeb, għajt fred, għajt x'iksib ġimgħa. Ma tiġi kalma hekk. Fikra x'għajli. Ifimni da. Il-kanzunetti li għandna nkantaw, se nkantawhom kollha mingħajr ma jidħlu l-platti għall-bidu imma bagħad. Fil-final ta' kull kanzunetta. Oħti Ġuża, tagħti kolb wieħed biss bil-platti fil-final. Int fra!
فراجل فراجل صوبة تنجمي اسمع لا ولي صاب لا سلوزيوني علي هذه صوبة كموج بيتني تسيو سبليمي اتشلنتي مانيفقة دارة تسيو فورتونة داك الكونفنت الايات الرب فراب خالي صوبة صوبة بترولي انت من ناف ديزيرت يلي ما تاشتو هو قصي زي مكتايت اللي بترولي ايتك تالي اشتا هايش زمن اللي اتيب داي كل ليلي كمين فرهان اقول حتى يكون فرهان تاب موش ينبس اما كل هلا انكلوس اختا وجوزا وقت جوزا لكتر واحدة اللي زتكون فرهانة ديك هدك ما تفيش تأسكرنا فايد ديك الامبورتانتي اللي تدي تحها ولا حر كلمة تكون تحها في دالكاس البلاتي سيكونوا تحها بروسة فريت اتا انت ولا حر كل بلسة شاف شاف اي اختك جوزا جوزا لازيك امشي ميها يا فريت امشي ميها يا حبيبات والاخبار للوحرة Illum il cortare questa i prova bisie bil componenti collatia which vi riporto o blarusta pasare et o goste taile a plata o ina fretni sti na il prose tu grazie min albi talli gite di clidea tan kbira le helsit na min da che sarà un kbir immens o ti gi già tav bis semta ha fil finale vi vi va spiegaini la collocina o cupul o hanai Malli adnila, Nazareno, per dei bussi di Maidina. Ara che è un pagosto, ui, ad il vostro gol. I colli nai del fossa guria, li sei colla l'onur, li tala col canzonetta. Scusi, guardiani, hai detto, e sarci te di flessacuzioni? Viva, Pietro, ma te posti qui, e tali sdani te di bledda mot, ma effettua in chitarra tian. Olan a zittamborettian, abbeciase. Ti confonduci. Dan it-tip din xejken kellu jsir bil-fors ħalli noħol u daqxejn ta' bilanċi. Bejn il-ħoss tal-platti? Eżatt, u l-ħoss tal-ordni jeżegwi tant tajjeb minn patri u pult. Imma tridu x'keħdu post kome għaliex issa tal-waqt jiġu l-mistednin u nidru l-estin għamu nitselkum magħhom. Kemm hemm titselkom magħna? Jiddispjaċina ħajkolli nitla'. Imma diġà fejn kollox il-kukul x'għandu jagħmel, jien għandi ħaġa importanti, imma bħal ma nagħmel is-soltu. Kif inlesti niġi? Ara qisu illi quddiem il-barra nin inġibu aħjar ruħna aħjar nissoltu, eh? Kunu mberkin. Mettela sendumu ma nieklu rep. Saħallik minn saqqek pien. Il-kitarra kkurdata dik l-importanti. Pupol bikkurdata ta' jieli issa ma naf. Isma' bilħaq. Fuq Patrick Grisos fu smajtu ġa. Le ma smajt xej. Jaqar pizza. Dara ġelo, s-sara ħallik bil jaqawijiet. Sa mux inta, eh? Għax waslu biex iġu l-oħra ħallik koplu. Jek smajt xej, ma raġu. Ej, ma tara ħallik. Maplu, maplu. Bella selvi. Għaddu ġus. Tajjeb. Ġus. Tajjeb. Kif nidej? Pizza biħa. Tider wata ta' s-seklu 16. Tider wata ta' 16 minna l-seklu. Isma, patri pupul febe, kux. Kelma, għandu mitzena si, mejta bżin fajjar. Għara ma jfettin leħx di bolju da. Sara, inti fis ma laħħa ma s-sinjata pupul, iwa, bat, pija għabel xej. Għafe ma kwaħdajen, Zosefin. Għaj, għalbi. Essek fil kasiġi patri pupul. O jibbuttax, għalfu kwara, ta? Xiamme patri pupul, jibbuttax. Sara, mux jibbutta, ipoġġija. Bil-pulitu, bil-gar. Kiedy patrzę po polu i podzień, to na chanę wadę. Belgalbu! No, belgalbu, ima. To brak ja merekta, panie, to się szeptu. A się riamę. I ma daj na lumbis, tu? Le, Gius, mux ha lumbis. Le? Al kem il darba, anon il ġabru, buat il qoddis, jo għacce funzjoni, bix bil vuċijiet u bil daqtana, natu kost dil komunita. Dil komunita minni, xie xera zbira. Ajde, ħafna rjus, ras zengulija, tawwalija, kull forma, u naqdaw ikunu waħli, ma għon. Għalla dawk jissejħu, ħafna nisbli rjus. Kemma waħda dawk jissejħu, kunem ġol knisja. Signori, signori, neħdu posna, posna. Pupuj, jien fejsen ikon, tajt fejsen. Ara, ifmuni, fuq innaħa tal-elementi għaj, sa tuqot int, Pietru, għawni. Innaħa l-oħra biswieti fuq innaħa ta' ċellu joqgħod ġilormu, tajjeb. Inti renu tuqgħod fejn int? Tajjeb, ka tajjeb, ħafna.
Il-signorina Josephine. Nishtiq għalli tiġi, għawwa raħdejja. Għalli raħdejja, għalli raħdejja. Għalli raħdejja, għalli raħdejja. Għalli inti kisni. U għawnek kirit juqot Fredo, għalli jkun il-vuċi ċentrali li maħħa għanna nimxu. Tajjeb, mela. Raġej, li rrid lu li kulħadd ikanta minn barra Renu. Għajjar jienu kol il-kanta fuq il-kopp. Leħem femminili bħal tiegħek jimposta ruħu sew fil-kors. Tara Fred, ġaqt faħħarni qabni qas bdejt, ġaqt jgħid li għandi leħem femminili. Mura raġu l-lusi kieku, kemm tinkedek. Ħassa ġus kieku għaw lusi u kol kienet tajt bħalu leħem femminili. Aj, malfin jitfaħħara u ġew u kol, ġebba bħal dik. Le, mux jitfaħħara. Men sejta fli għalda femminili. Għax lusi mara bħalek, allura leħem femminili. بالفورس انسى ما يجي هنا وحبش نبدا فاير بلاك دي بيت ايش يا فهد بالحاجه انا نسيت الكتاب في الشلاتي هاي عبوا الجيبو بيرمتو مول فريد ملا اراو سينيوري سان ام لودان سان نبداو باللي استنى نبداو فريدو مشا بالبرمتي لحل نايت الاول سان دوقو ام كانتاو لاخر ست فيرسي تالكانسونيتا باشي وسريم biex nistabbilixxu il-kolb finali tal-platti li tagħmel is-sinjorina. Iva, nistabbilixxu. Iva, nimmaġina li fimtni tajjeb. Malli nagħmilek is-sinjal ngħidlek issa, inti trid taqbad u tfajjar il-kolb. Ejva. Tajjeb? Mela, ara ġej. One, two, a one, two, three. Baċi! Kif għadda huk Fredu? Għalem xiftit għall-ħjar? Kif tridu jaddi Patri Popol saftetilu kienaw bil-qeda fl-art? Ek mitluq ma jara fil-ħat? Li li għed jaxsib nisanta ċeċilja? U li zari għed jaxbu ġakkin di boks? Ma il-ġurnata kif għadda għazin dorina? Fl-art? Jow daqqa jintefa fuq il-putruna, jikol, iddo il-ċimblu, u kultant u għadda bxaħġa razzarin. Laqwa li jikol. Nisa, laqwa li jdoqqu, laqwa li jwadda. Jek tiet, signorina, li namlu l-axar karta li fadlinna. Dik li kellimtek fuqa xiju mejnilu. Nieħdu l-axar ċans, ma nix namlu aktar pit. Ma s-sanar għawxu, nisperaw li tiġina tajba. Kuraċ, namlu ftit tal-kuraċ u jirnexxilna. L-importanti li nippreparaw ruħna tajjeb. Daw il-riskju se nieħdu żgur. Żgur. Ma jew ħasra ġiel ormu inti qiegħed tibżgħu wisq, għandek bżonn trabbi ftit tal-ħin. Fa imma jekk se mhux nagħmlu xejn se noqogħdu nitkellmu, jeħtieġ illi nagħmlu xi ħaġa. Ilha bu ftit kuraċ l-aħwa, ilha bu ftit kuraċ. Intom titru preparati ġmielkom kieku, allura taħseb li se nagħmlu bħal m'għamilna 15 ilu nerġgħu ndoqqu nkantaw bħal dikinhar meta kien ċeda s-saqaf. Preċiżament, sinjorina Ġuża, bħal dikinhar li sibna l-Fredu imrekkem fil-karigur tal-kampnar m'imli trabbilna morja mitlufa, eżatt. Jiena nemmen li jekk li l-Fredu nippreżentawlu l-istess xena tal-aħħar darba. Jiena fiduċjuż ħafna fit illi l-memorja tiegħu tarġa' tiġi lura bħal sajjenta. Jekk ma nispiċċawx il-kol kemm aħna bħal Fredu Popol. Ħażin jekk tispiċċaw il-kol hekk taf għax
ċemblu wieħed għandi. Allora Patri Popol, jina mur inġib, iblatti minn ġob ċina un netinżara nġib il-bombardu? Ekki jaqbel, signorina, biss qabel tiġu nixtieq li tibgħat inna ftit lill-Fredu għaw. Forsi jirnexxinna nkellmu ftit taf inti bil-kelma tajba. Forsi dil-memorja tiġi għandu qabel nibdew aħna il-kantu d-daqtana. Ma nafx taħt, ma nafx, imma fejt li fattin imbirka memorja. Hej, għax miċċella maħarġi żgur. Santant nim sibilu jħafra. Middera di bħalħu għata. Intant. Issa jeħtieġ illi nżommu l-kalma ħuti. Jeħtieġ illi l-Fredu nkellmuh wieħed wieħed u ma ninsewx illi l-istat ta' moħħu huwa tal-biki. Għalhekk għawlu ġi. Fred. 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 Aziz hija Fredu. Fred. Alfred.